Is-sentenza fil-konfront taż-żewġ periti akkużati bil-qtil involontarju ta' Miriam Paċ mistennija tingħata f'Lulju li ġej. Dan ħareġ wara li llum il-Maġistrat Joseph Mifsud tagħlaq il-kumpilazzjoni f'dan il-każ li seħħ sena ilu u li fih mietet l-omm ta' żewġ tfal. Il-periti Rodrik Camilleri ta' 37 sena mir-Rabat u Anthony Manjon ta' 73 sena mill-Gżira mistennija jkunu jafu s-sentenza fil-konfront tagħhom 3 xhur oħra. Fuq dan il-każ hemm żewġ akkużati oħra, Ludwig Demek ta' 38 sena minn Ħażebbuġ li kien il-kuntrattur u Nicolas Spiteri ta' 43 sena mill-imqabba li kienet jaħdem fis-sit li fih seħħ il-każ. L-erba' tirġielet jiġu mixlija illi fit-2 ta' Marzu tal-2020 fis-sit illi jinsab bejn triq Joseph Bella Scolaro fil-Ħamrun u triq Antonio Miruzzi f'Santa Venera bit-traskuraġni ikkaġunaw il-mewt ta' Miriam Paċ, omm ta' 54 sena. Huma tiġu akkużati wkoll li fl-istess jum u fil-ġimgħat ta' qabel ikkaġunaw ħsara fil-proprjetà tal-istess vittma kif ukoll fi 3 proprjetajiet oħra. Ħaddiem tal-Malta Freeport Terminals ingħata kumpens ta' 10,599 euro wara li rebaħ kawża kontra l-kumpanija. Raymond Gregg għamel dan wara li tnaqqaslu l-grad fuq il-post tax-xogħol b'riżultat li tnaqqsitlu il-paga fl-2006. Fil-qorti quddiem l-imħallef Tony Abela Gregg ilmenta li fl-2006 tniżżel mill-kariga li kellu mill-1993 b'riżultat li rat tnaqqis fil-paga u l-benefiċċji illi kellu. Spjega li dan sar mingħajr qatt ma ngħata raġuni. Min-naħa tagħha l-kumpanija sostniet li dan il-każ huwa wieħed preskritt. Madankollu l-imħallef Tony Abela wera li wieżen l-argumenti li saru sostna li minkejja li l-kumpanija bil-liġi setet ħadmet lil Gregg fi grad anqas ma setgħetx tnaqqaslu l-paga. Bekk laqa it-talba ta' Gregg u ordna lill-kumpanija tħallas kumpens. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat José D'Amico li ħelset minn kull akkuża lil Edward Spiteri Gonzi wara li dan kien akkużat b'ħasil ta' flus. Il-każ imur lura bejn April 2010 u April tal-2011 u kien akkużat b'diversi atti f'dan il-perjodu illi jinkludu x-xiri ta' proprjetà. Fid-deċiżjoni tagħha l-qorti stqarret illi l-akkuża dwar falsifikazzjoni ta' dokumenti u l-użu tagħhom hija preskritta u ma sabitux ħati fuq l-akkużi l-oħra marbuta mal-ħasil tal-flus.